Waqt il-programm Realta mxandar fuq il-Mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar żewġ każijiet li fihom hemm involut il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech. L-ewwel skandlu jitratta l-abbużi fid-Dipartiment tal-VAT. Rapport ikkummissjonat mill-Gvern ikkonkluda li kienu diversi nuqqasijiet li kien hemm fid-Dipartiment li waslu għal frodi ta' €2 miljun mit-taxxi tal-poplu. Joseph Muscat qal li r-rapport juri wkoll li d-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment kien saħansittra jinforma lill-Ministru tal-Finanzi u lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru b'dawn in-nuqqasijiet. It-tieni każ li fih huwa involut Tonio Fenech huwa l-każ tal-eks segretarju privat tiegħu Noel Hedley. Jirriżulta li Hedley ixxaħħam minn kuntratturi li ffinanzjaw il-kampanja elettorali ta' Tonio Fenech biex jirranġalhom xi multi. Ma jistax ikun li Tonio Fenech jibqa' għaddej b'dan il-mod u il-Prim Ministru jissu ostaġġ tiegħu. Dwar il-paga doppja Joseph Muscat qal li Gvern Laburista jiddetermina l-paga tal-politiċi b'mod indipendenti u mhux kif għamel il-Gvern ta' Lawrence Gonzi. Mhux ħajkunu l-politiċi li jiddeċidu għall-politiċi, mhux ħajkun il-Prim Ministru li jiddeċidi kemm għandu jieħu flus il-Prim Ministru, imma ħajkunu tlieta minn nies indipendenti. Semma l-każ tal-care workers sfruttati fuq il-post tax-xogħol u kif il-Gvern ħatar bord ta' inkjesta biex jinvestiga dan il-każ. L-istess għal Joseph Muscat kif għandu jinvestiga wkoll l-infermiera Pakistani sfruttati. Joseph Muscat temm jgħid li l-ewwel 3 prijoritajiet ta' Gvern Laburista ikunu l-edukazzjoni, ix-xogħol u l-enerġija għaliex huma l-aktar 3 pilastri li jmexxu lil pajjiżna il qudiem.